fil-showroom ta' Forestos għada se jkunaw offerta fenomenali fuq laptop ta' ditta popolari HP. Dan il-laptop mudel ġdid se jkun b'offerta għal 599 euro biss. U tista' tħallsu fix-xahar. Dan huwa laptop super slim, aktar faċli biex teħdu miegħek kullimkien. Laptop ta' ditta HP, l-aħħar mudell b'offerta għal 599 euro biss. U tista wkoll tħallsu fix-xahar. Offerta l-għada mix-xogħol ta' Forestos. Forestos. Esperjenza u serjetà.